Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Ħuti ejjew f'dan iż-żmien qaddis tal-Avvent, qegħdin f'nofsu, l-Avvent huwa qasir għadu jibda u ġa qegħdin fin-nofs tiegħu bħal ħajtek hija qasira. Hekk u l-Knisja ddaħħalna propju f'dan iż-żmien tant qaddis biex terġa' toħodna f'qalbna, biex fil-qalb tagħna nistgħu nerġgħu niskopru mill-ġdid is-sejħa li l-mulej jagħmlilna. Ibad o mulej nitolbuk fuqna l-Ispiritu qaddis tiegħek biex ifehmna l-kelma u biex jiftħilna qalbna biex nifhmu l-kliem li qed jgħid ibnek. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dawk il-jiem dera Ġwan il-Battista jipritka fid-deżert tal-Ludija u jgħid: Indmu, għax is-saltna ta' smewit waslet. Għax għalih kien jingħad permezz tal-profeta Eżajija meta qal: Leħen ta' wieħed jgħajjed fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Dan Ġwanni kellu fuqu libsa tax-xar tal-ġemel, beħżiem tal-ġild madwar qaddu, u l-ikel tiegħu kienu ġradijiet u għasel selvaġġ. U kienet tmur għandu Ġerusalemm u l-Ġudija kollha, u l-inħawu kollha ta' madwar il-Ġordan. U kienu jitgħamdu minnu fix-xmara Ġordan huma u jisqarru dnubietom. Kif ra bosta mill-Fariżej u mis-Saduċej ġejjin għall-magħmudija tiegħu għalilhom: Jan nisel il-lifat, min urikom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. Għamlu mela frott xieraq tal-indiema u taħsbu xi tgħidu fikom infuskom għadna missierna l-Abram. Ngħidilkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem qolli ta' Abraham. Il-mannara ġeres qed ma' is-siġra u għalhekk kull siġra ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar. Jien ngħid għalija nagħmilkom bl-ilma għall-indiema, imma min ġej warajja huwa aqwa minni u jien ma jistħoqlix inġor il-qorq tiegħu u jagħmilkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda f'idu biex ider il-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fil-maħżen, imma t-tiban jaħarqu b'nar li ma jintefix. Il-kelma tal-mulej.
Kien grupp minn raħal ċkejken fil-Brażil, Copecohanians, li kien grupp tal-futbol. Abda żgħażagħ flimkien li bdew jitgħallmu l-futbol, bdew imorru tajjeb, ħarġu mir-raħal tagħhom, bdew iduru ġol Brażil, ġo postijiet differenti, u ġew mistiedna biex imorru il-Kolumbja, Bogotà, biex jilagħbu logħba futbol. U tant ferħu li magħhom ħadu il-familjari, in-nies, il-ħbieb. Dan ġara fit-2016. U x'intelgħu l-ajruplan b'ħafna entużjażmu, ħafna minnhom kienet l-ewwel darba li telgħu fuq ajruplan. U l-ajruplan telaq biex imur Bogotà. Il-pilot li kien bniedem espert, kien ilu ħafna pilot, jixellu fuq il-cockpit li għandu problema bil-fuel. Imma dan meta tidħol f'ajruplan dejjem ingħatfuh, dejjem jippreparawh u dejjem jimleħ kollu bil-fuel. Allura l-pilot ma tantx inkwieta. Mill-black box indunaw li ta' daqqa lill-alloġġ biex jara jekk weħilx u baqa' sejjer. Sakemm wara 4 sigħat u 20 minuta l-ajruplan spiċċalu l-fuel kollu u f'nofs il-vjaġġ l-ajruplan waqa' u qatel 77 persuna, daw il-familji, dawn il-żgħażagħ, daw il-persuni u l-pilot innifsu. Diżastru totali. Għax l-ajruplan kellu leakage żgħir u beda jitlef il-fuel. Imma l-pilot ma tax każ tas-sinjal. Qudiemu kellu sinjal ċar imma huwa njoraħ, ħallih. Tgħiduli x'għandha x'taqsam din mal-qari tal-lum, jien naħseb li għandha x'taqsam ħafna. Għax iż-żmien qaddis tal-Avvent huwa wieħed mill-iktar żminijiet sbieħ li għandha l-Knisja. Disgrazzjatament il-kummerċ u l-kultura ta' madwarna kilitunna. Tara kullimkien diġà armat, kulħadd jixtri regali, kulħadd jiekol, kulħadd jagħmel parties. L-Avvent għadu ma wasalx il-miliet. L-Avvent huwa żmien mill-iktar sabiħ ta' stennija. In-nisrani biex jidħol fil-misteru ta' Kristu għandu bżonn jgħaddi minn dan il-passaġġ. Il-ġimgħa l-oħra smajtu b'qawwa il-kelma issru. Qumu, kunu attenti. Il-liturġija tal-Knisja tispiċċa b'din in-nota fl-aħħar tas-sena liturġika u tibda b'din in-nota. Għax għan-nisrani l-iktar ħaġa importanti hija li jkun preparat. Il-motto tal-Scouts, be prepared. U żmien tal-Avvent huwa żmien mill-isbaħ għax huwa żmien li fih aħna wkoll nerġgħu ningħataw ċans ieħor. Il-Knisja terġa' tgħidilna li tista' terġa' tibda mill-ġdid. Il-qari li nisimgħu bħalissa speċjalment mill-profeta Iżajija jitkellem fuq għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu, fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej. Aħna minn ġor rimja, minn taħt net tal-eruq tista' toħroġ bidu ġdid. U l-Avvent dejjem jitkellem fuq bidu ġdid, dejjem jitkellem fuq l-iktar ħaġa importanti li aħna għandna. Aħna għandna żewġ affarijiet li huma ta' importanza kbira. Number 1 huwa żmien. L-ewwel kelma li jgħid Ġesu Kristu miktuba fil-Vanġelu ta' San Mark, l-ewwel Vanġelu li nkiteb, l-ewwel kelma fuq fom Ġesu hija iż-żmien. Iż-żmien huwa mitmum, is-saltna waslet. Għax aħna ħafna drabi ma noħdux bis-serjetà li d-doni kollha li Alla tagħna qegħdin f'dan il-pakkett, f'dan il-parcel li ngħidulu żmien. Lin-nisrani u l-bniedem kuljum irid iħares lejh u jiffaċċjah. Għax hemm żewġ modi kif tgħix iż-żmien,
jew tgħixu bħala kronos bil-Grik, jiġifieri żmien idur fil-vojt, kif jgħixu ħafna nies, illum joħorġu l-Christmas tree, għadu joħorġu l-presepju, pitada jerġgħu daħlu kollox ġewwa, imbagħad joħorġu d-duluri, imbagħad ir-Redentur, imbagħad nerġgħu ndaħlu kollox ġewwa, imbagħad nożuha mas-sena ta' wara u nibqgħu sejrin hekk. Għal ħafna nies il-liturġija hija lob fil-vojt. Nagħmlu dejjem l-istess affarijiet u nduru dejjem fil-vojt. Imma n-nisrani iż-żmien mhuwiex kronos, huwa kairos li tfisser garigor li qed iwasslek x'imkien, qed iddur l-istess mixja imma mhux qed tibqa' fl-istess post. L-ikbar rigal li tagħtina l-Knisja permezz tal-mixja liturġika hija li aħna jkollna l-possibilità li nqazzu iż-żmien, li ż-żmien isir għalina mezz ta' salvazzjoni. U għana t-tieni realtà li aħna niġu preżentata qudiemna, il-ħajja. Iż-żmien li Alla jagħtina mhux importanti kemm hu twil, l-importanti li l-ħajja tiegħek tkun mimlija ħajja. U għal darb'oħra bil-Grik għandna żewġ kelmiet għal ħajja, għandna l-kelma bios li tfisser biological life, minn fejn ġejja l-kelma biology, bios hija l-ħajja fiżika, imma Kristu meta jgħid jiena huwa l-qawmien u l-ħajja ma jgħidx jiena bios, jgħid jiena zoe, jiġifieri ħajja fil-milja tagħha. Għax il-ħajja biss mhix biżżejjed. Nitkellmu fuq l-eutanazja, li tqgħod ġebbet il-ħajja, iġġebbet il-ħajja, sakemm bniedem jieħu l-aħħar nifs, dik mhix biżżejjed. Il-ħajja nisranija, l-ħajja vera, hija ħajja mimlija relazzjonijiet, ħajja mimlija mħabba, ħajja mimlija sens, anke min ibagħti buġieħ kbir, imma kapaċi l-ħajja tiegħu tkun rigal għall-oħrajn. Il-valur tal-ħajja mhux it-tul tagħha, il-valur tal-ħajja huwa il-kontenut tagħha. U fi żmien tal-Avvent aħna dejjem niġu ppreżentati b'żewġ realtajiet, biż-żmien u bil-ħajja. U quddiem iż-żmien l-ewwel kelma li tgħidilna l-Knisja hija issru, qumu, innutaw is-sinjali taż-żminijiet. Il-pilot tal-kaptan tal-ajruplan ma tax każ tal-gauge tal-fuel u switlu ħajtu. Illum dan il-ħadd u l-ħadd li ġej fi żmien tal-Avvent li mhuwiex repetizzjoni, fi żmien tal-Avvent li l-Knisja tgħidilna hemm bżonn nitalmu xi ħaġa li fil-kultura tagħna m'għadix teżisti, tistenna. Għax il-bniedem fil-ħajja tiegħu jinduna li ħafna affarijiet irid jitgħallem jistennihom anke jekk qegħdin f'kultura ta' instinct kollox issa u kollox malajr, iż-żmien tal-Avvent li jiena jrid joħodna f'qalbna. Il-fidi tiġi mis-smigħ tal-kelma ta' Alla u l-unika ħaġa li talab Salamun meta Alla qallu nofrilek li trid, itlobni li trid u jien nagħtihulek. U Salamun lil Alla talbu ħaġa waħda, qallu għatini il-qalb li kapaċi tisma'. Bl-Ebrajk hija lef xomea. Aħna ngħidu qallu għatini l-erf, ma fil-verità l-erf bl-Ebrajk hija qalb li kapaċi tisma'. U żmien tal-Avvent għalina li nemnu irrid ikun konverżjoni metanoja, bidla ta' mentalità biex f'dan iż-żmien li jien qiegħed nistenna li mhuwiex iż-żmien tal-Avvent huwa żmien ta' ħajtek kollu, l-Avvent huwa immaġni żgħira tal-ħajja tagħna, aħna nitalmu nisimgħu lil qalbna, nisimgħu lill-oħrajn u nisimgħu min hu Alla. Sant Wistina għandu frażi famuża nibża li Kristu jgħaddi u jiena laqqas biss ninduna bih. Nibża li Kristu jgħaddi u jien ma nindunax bih. Il-bniedem li kapaċi jisma' huwa l-bniedem li jibda jinduna bil-preżenza qawwija ta' Alla. Il-miliet mhux fairy tale, mhux logħba ta' tfal.
għal min jemmen dal-misteru kbir ta' Alla li jidħol fid-dinja u għal-misteru li jista' jagħti sens lil ħajja u l-eżistenza tagħna. San Ġwan fil-proligu tiegħu jgħid ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Imma lil dawk li jilqgħuh itihom seta' li jsiru ulied Alla. Aħna f'dan iż-żmien tal-Avvent mistiedna li l-verb, li l-kelma, lil dan Alla nilqgħuh. Niftħu iż-żmien ta' ħajjitna għalih u nħallu l-ħajja tagħna timtela bil-ħajja tiegħu. Kull darba nirċievu l-Ewkaristija dak hu sinjal profond li jiġri f'ħajjitna, nimlew il-vojt ta' qalbna bil-preżenza tiegħu. Alla huwa dejjem sorpriża. Alla jiġi b'modi li inti ma tistenniex. Alla tagħna huwa ħafna iktar fl-ordinarju milli fit-tempju. Alla tagħna qiegħed aktar fil-ħajja ta' kuljum milli fil-festi solenni li niċċelebraw. San Bernard ta' Clairvaux jgħid jista' jitwielet 1000 darba Ġesu Kristu ġo Betlem, jekk ma jitwilix darba fik, ikun kollu għal xejn. Li nidħlu f'dan iż-żmien tfisser li aħna nkunu persuni li kapaċi nistennewh ġej. Mhux bħala baby, din hija l-gidba li ngħidu aħna l-qassisin il-ħin kollu fl-Avvent. Ġej il-bambin, ġej il-bambin. Mhux veru ġej il-bambin, dak ġaġi 2000 sen oħra, 2000 sen ilu. Aħna ngħidu dil-kelma tfal u mhux għalina. Inkella mhux ħajbqgħu jemnuna x'mhux vera ġej il-bambin, ġej fil-glorja. Fl-Ewkaristija wara l-konsagrazzjoni, meta s-saċerdot jgħidilna dan hu l-misteru tal-fidi, aħna ngħidu dejjem qed nistennewh jiġi fil-glorja. U allura n-nisrani għandu bżonn li f'dan iż-żmien li qed jistenna li l-mulej jiġi fil-ħajja tiegħu jidħol daqsxejn fl-interjorità. F'ħajja artifiċjali, f'ħajja li l-unika mod li naħsbu hija x'ħan jiklu, x'ħan għamlu, x'ħan ilbsu, x'festi ħammorru, in-nisrani irid jidħol f'dak li l-Bibbja tgħidlu il-bniedem ta' ġewwa. San Pawlu, San Pietru fl-ittri tiegħu jgħidilna il-bniedem moħbi fil-qalb. Bil-Grik il-kliem huma vera profondi, ho kriptos tes kardias ho anthropos. Kriptos hija kriptology. Il-qalb tal-bniedem hija misteru li biex nifhmuha qalbna għandna bżonn aħna inkisru l-kod biex nifhmu lilna nfusna mhux l-oħrajn ta' lilek innifsek għandek bżonn tidħol f'dak li San Pawlu sejjaħlu il-bniedem interjuri. U l-Avvent huwa l-iktar żmien sabiħ li aħna ngħixu l-interjorità. Li aħna ikonna ċavetta biex nifhmu il-komplessità enormi tal-ħajja tagħna. Aħna komplessi ħafna. Iktar ma nistudja psikoloġija jien iktar ninduna kemm il-bniedem huwa ikkomplikat. Aħna esseri ikkomplikati. U allura f'dan il-ħadd, anzi, għal żewġ tiħdut, il-liturġija l-iktar importanti tal-Knisja l-ħadd tlaqana ma' personaġġ importanti ħafna, Ġwanni il-Battista. Fil-prefazzju li naqraw fil-liturġija li jiġbor fih iż-żmien kollu tal-Avvent jgħid dan il-kliem li ilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-iktar importanti fost il-profeti għalina huwa Iżajija. L-om verġni stennitu bl-akbar għoża. Għada niċċelebraw il-festa tal-Immakulata, dik li ħajjita kienet ospitalità għal-verb, dik li kienet widnejha u qalba miftuħa biex tisma' dak li Alla jgħidilha, dik li kienet il-Vanġelu jgħidilna kienet tos f'qalba kull kelma. Konservabat omnia verba in corde suo. Li ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar għoża. U Ġwanni, li llum ħanitkellmu fuqu, ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. Ġwanni huwa
il-profeta. Jekk tittimxi wara Ġesu, hemm bżonn li fil-ħajja tiegħek ikollok profeta. Fil-Knisja Orjentali Ortodossa l-artal mhux mikxuf bħal tagħna, ikun hemm ħajt kollu blikoni u jkun hemm dejjem bib jgħidulhom the royal doors. U fuq il-bib ikun hemm impinġi dejjem it-taħbira tal-anġlu jinfetaħ nofsa Madonna u nofsa l-anġlu, għax biex tidħol fil-misteru ta' Kristu hemm bżonn xi ħadd iħabbarlek il-kelma. Naħa ikun hemm Ġwanni l-Battista bidej hekk qed jgħidlek dan u l-ħaruf talla, u n-naħa l-oħra jkun hemm il-Madonna bidejha hekk qed tgħidilna kull ma jgħidilkom huwa għamluh. Ġwanni jsir bib. Jekk tittasal għand Ġesu, hemm bżonn tgħaddi mill-bib ta' Ġwanni l-Battista. Din tlifnija fil-Knisja Kattolika, ma fil-Knisja Ortodossa Ġwanni l-Battista huwa importanti ħafna. Anka katedrali mill-iktar importanti. Anka aħna f'pajjiżna San Ġwan iddedikat lil Ġwanni l-Battista. Il-katedral tal-Lateran, il-katedral tal-Papa huwa dedikat lil Ġwanni l-Battista. Għad Ġwanni l-Battista jsir il-profeta. Anzi, isejjaħ lilu nnifsu bħala il-vuċi li tajjat fid-deżert. Ego fone jgħid, jiena vuċi. Ġwanni l-Battista huwa l-profeta li jħabbar metanoja. Bidlu naqra il-mentalità. Ġwanni l-Battista qisu l-bozza tal-cockpit li qed tgħidlek li m'għandekx fuel. Ġwanni l-Battista qisu xi ħadd li qed jiftaħlek għajnejk, tabib li tmur għandu jgħidlek sabiħ għandek zokkor mola d-dinja, jekk ħad tibqa' sejjer hekk ħajkun aqtawlek saqajk. Ġwanni l-Battista huwa xi ħadd li huwa skomdu ħafna imma li ġo d-deżert jgħajjat il-verità. Jekk fil-ħajja tiegħek ma jkollokx għall-inqas persuna waħda Ġwanni l-Battista, fil-ħajja tiegħek hija diffiċli ħafna biex tara filek innifsek u biex tersaq għand Ġesu. Ġwanni l-Battista huwa importanti ħafna, kollox qabel Ġesu. It-taħbira qabel Ġesu, it-twelid qabel Ġesu, jippriedka qabel Ġesu, jammat qabel Ġesu u jmut qabel Ġesu. Skont Ġesu huwa l-ikbar raġel li qatwilet minn nisa. Meta jgħidulu fuq Ġwanni l-Battista, Ġesu jgħid li ħadd min nisa kollha ma huwa ikbar minn Ġwanni l-Battista. Fil-ħajja aħna għandna bżonn min jagħtina challenge. Aħna ngħixu ħafna aljenati u aħna ngħixu ħafna nisimgħu lil nfusna. U fid-dinja li qed ngħixu fiha iktar u iktar, illum ħadd ma jkellem il-ħadd. Taf kemm tista' ssalva ħajjiet jekk xi ħadd jiftaħlek tikkajnejk. Taf kemm nies jistgħu jiffrankaw dbatija kieku kien hemm xi ħadd u qalilhom kelma in the right moment. Bl-Ingliż ma jgħidux a stitch in time saves nine. Żewġ eżempji vera. Ħabib tiegħi saċerdot ikun qed jiekol, kien il-missjoni, kien se jagħmel missjoni ġo Kuba, ikun hemm qassis qudiemu jgħidlu għandek għajnejk sofor. Da jgħaddih biżmien, għallu sofor, għallu bandiera tal-Papa jnejja sofor, għallu dan jiċċajta ħafna, u liħor għallu le ta' għallu tmurx Kuba. Għallu isma' minni qabel tmur għand tabib ta' għax għajnejk mhux qegħdin sew. U dak kważi ħadha biċċajt ma kien sejjer, ftaw ħin ġeluh imur għand it-tabib jgħidlu, Fader, il-lejla aqbad gabba għalija u mur pajjiżek, int għandek kanser serju, jekk mhux ħadd mur għada, ħajinfirixlek ma' kull imkien. Das-saċerdot illum salva ħajtu imħabba l-kelma li qallu ieħor. Ikollok profeta tfisser, ikollok xi ħadd li jagħmlek skomdu. Aħna nieħdu pjaċir bin-nies li jqogħdu jgħidulna li rridu nisimgħu, ngħidulhom echo chamber. Aħna nkunu ma' nies li l-ħin kollu joqogħdu jgħidulna l-affarijiet li nieħdu gost jgħidulna. Il-profeta huwa xi ħadd li jikxef dak li hemm f'qalbna,
li jara d-dinja mill-lenti differenti. Għalhekk Ġwanni l-Battista, il-Vanġelu qrajna llum jgħidilna li jgħix fid-deżert, jiekol ikel stramp, jilbes ilbis stramp. Ġwanni l-Battista huwa xi ħadd li jgħix differenti minn nies normali biex jara id-dinja mill-lenti differenti mill-oħrajn. Jekk għandkom neputijiet jew tfal żgħar u d-dumma tarhom sena wara tinduna kemm kibru. Jekk tmur tara xi ħadd marid kanser u d-dumma tarah wara li tmur tuħoqata għax fi ftit żmien jinbidel totalment. Aħna għandna bżonn xi ħadd li jgħidilna il-profeta mhux xi ħadd li jħabbar il-futur, il-profeta huwa xi ħadd li tant jara il-preżent ċar li jkun jista' jantiċipa bi preċiżjoni il-futur. Jekk nieħu l-istess eżempju li jekk hemm xi ħadd li għandu zokkor għolja ħafna u inti taraħ jikkol pasti kaxxa kuljum, kejk ħarbtu, jikkol aġin kemm Alla ħala, ma tix tkun profeta kbir biex tinduna li fi ftit snin ħajkollu problemi serji f'saħħtu. Il-profeta huwa xi ħadd li tant jara r-realtà ċara li jista' jħabbar dak li ġej. Il-profeta huwa xi ħadd li jara koppja l-ħin kollu jiġġieldu, jilletikaw, mhux kuntenti u jgħidilhom intom qegħdin sew flimkien, intom għandkom bżonn tieħdu dik kajnuna. Il-profeta huwa xi ħadd li aħna jdejjaqna. Meta xi ħadd jagħtina feedback ta' vera u jmissilna ferita jew xi ħaġa li jdejjaqna jagħmilna skomdi. Imma jekk ikollok profeta fil-ħajja tiegħek li jiftaħlek għajnejk, ikollok rigal kbir. Ġwanni l-Battista huwa dak li jgħinna nifmu lilna nfusna għax jgħajjat fid-deżert. Aħna ngħixu fil-psikoloġija hemm teorija ta' group think. Xiġifieri, kun grupp ta' nies li kulħadd jaħseb l-istess, kulħadd jirraġuna l-istess. Allura ma jaċċettaw l-ebda kritika. Fin-1986 meta kien tiela l-Space Shuttle li kien hemm l-aqwa nies u enġinieri jistudjaw dal-Space Shuttle jekk hux sewwa li jitla. Kien hemm dak li jgħidulu groupthink, dan il-grupp kollu raw li kien hemm difett kbir fis-sistema. Imma kulħadd beda jgħid jekk m'għandunax dak il-professur, jekk m'għandunax dak l-enġinier, ħan nitkellem jien, kulħadd qed jgħid li sewwa. Jitlaq l-Space Shuttle u sploda u tiela. Mbagħad kulħadd qal kont naf li ħajisplodi. Imma ħadd ma ħa responsabilità, aħna qegħdin f'dinja hekk. Aħna qegħdin f'dinja li kulħadd jaħseb, iħossu jitkellem skont kif jgħidu n-nies. Il-profeta jagħmlek skomdu. Il-profeta hija vuċi li hija differenti mill-vuċijiet li inti dejjem tisma'. Il-profeta aħna għandna bżonnu fil-ħajja tagħna u l-Knisja li ma tkunx profetika tista' tippakkja tagħla u titlaq issir mużewijiet. Jekk aħna bħala komunità li temmen li għandna vokazzjoni sejħa li nkunu profetiċi, ġifieri li nħabbru lill-oħrajn il-verità tal-Vanġelu. San Pawl jgħid fi żmien tajjeb u fi żmien ħażin, joġobhom jew ma joġobhomx. Imma aħna bil-maqlub, aħna il-Vanġelu għamilnilu ħafna icing sugar. U Ġesu għalinna mhux biex inkunu sugar sweet, għalinna biex inkunu melħ. Jekk aħna rridu nkunu profeti, jekk il-Knisja ma tibqax profetika, eżempju ta' persuni profetiċi, il-Papa Franġisku jiċċelinġa l-Knisja biex tkun tikka fqira, sempliċi, terġa' tmur lura l-Vanġelu. Mader Teresa, tgħidin nies ma tinsewx il-foqra. Daw ma nies profetiċi. Ma nafx hekk qatt smajtu intom bl-Isqof Romero. Dan l-isqof li jitla fuq il-lambone jiċċelinġa s-sistema politika li qed toqtol in-nies u jisparawlu fuq l-artal. Wieħed mill-unika saċerdoti, wieħed minn 3 jew 4 li mietu eżattament ġew sparati waqt li qed jiċċelebra l-Ewkaristija. Id-demm tiegħu ta' Ġesu jitħaltu ma' xulxin. Aħna għandna bżonn nies li huma profetiċi. Fundatur tiegħi eżempju, Monsignor De Piro, Malta fin-1910
Ħadd ma kien joħroġ barra mit-triq u mir-raħal u dan joħlom li jibgħat in-nies ġol missjoni. L-idea tiegħu kienet li aħna mmorru l-missjoni for life, ma tiġi qatt lura. Profetiku ħafna. Kulħadd jgħidu li mhux ħadd irnexxielu l-idea tiegħu, imma x'kien profetiku wassala lill-oħrajn. Meta nitkellmu fuq profeti, knisja bla profeti, issir biss reliġjon. Kristu hu l-profeta l-kbir, dak li kellu jiġi fid-dinja u fejn nisimgħuha il-vuċi ta' xi ħadd li jiftaħlek għajnejk, illum jgħidilna fid-deżert. Din hija tema mill-iktar profonda fil-Bibja kollha, imma speċjalment fi żmien tar-Randan u fi żmien tal-Avvent. X'inhu id-deżert? Id-deżert huwa l-mument f'ħajtek li tidħol ġo ħajt. Il-deżert huwa l-mument f'ħajtek li tidħol ġo kriżi. Id-deżert vera mhuwiex komdu. Jekk qatt mortu ġo d-deżert ta' Ġuda, mhu sabiħ xejn. Hemm sħana kbira, hemm bard kbir bil-lejl, hemm ħafna skorpjuni, it-toroq titlifhom bir-riħ, jagħmel ir-riħ u t-toroq li hemm jitattew kollha bir-ramel. Id-deżert huwa l-post fil-Bibja fejn Alla jieħdok fl-in-between ta' ħajtek. Il-poplu Ludi kellhom joħorġu mill-Eġittu u jitlu fl-Art Imqazza u jgħaddu mid-deżert. Kellhom joħorġu mill-Art Imqazza u jmorru fl-eżilju mid-deżert. Ġesu Kristu jibda l-missjoni tiegħu fid-deżert. Elija il-profeta joħroġ fid-deżert. Il-Bibja mimlija b'dan l-ispazju li hu d-deżert fejn fih il-mulej kif jgħid il-profeta Ħosea ħatta fid-deżert ħalli nkellem lill-qalba. Aħna tant għandna storbju. Tant aħna nies li maħniex kapaċi nisimgħu li ħafna drabi l-unika mument li nibdew nisimgħu hija x'ħin jidħlu fi kriżi. Indiem niftakar kont nistudja il-formazzjoni, jien għamilt ħafna snin u ħsieb dak li ħajsiru qassisin. U meta mort nistudja l-formazzjoni kienu qalulna qatt ma ninsija għax jien kien minn għalija jekk jiġi vokazzjoni tibżalija u tagħmilha fit-tajjar u ħsiebha ma jmux jitlaq. U dak kien qalilna l-ewwel ħaġa jekk tridu vokazzjoni tkun ta' vera, daħluhom fi kriżi. Għax il-bniedem jiskopri l-vuċi vera u l-vokazzjoni vera tiegħu meta jidħol ġo kriżi. Araw kemm hawn familji fil-kultura tagħna li tfal ipoġġuhom kollha fit-tajjar. Illum għall-aħħar istajjat ma' tfal, għax minflok jikkorreġu tfal, teacher, il-ġenituri jiġu jgħidu mat-teacher. Aħna ħafna drabi mingħajr kriżi ma nikbrux. U d-deżert huwa l-mument tal-kriżi, il-mument tas-solitudni, il-mument li jkollok bil-fors taraf lilek innifsek. Meta kont seminarista jiena mill ftit żmien kienu jibatuna naħdmu l-isptar. Jien kont naħdem dak iż-żmien kien St. Luke's. U jiena batuni fil-ward tal-ortopedic. Kulħadd ġo sodda b'saqajhem dendla. Ma kienet l-ewwel darba li ħafna rġiel, ħafna minnhom kienu jibnu, eċetera, li għamlu ftit żmien jaħsbu fuq ħajjithom. Aħna id-deżert huwa l-kriżi. U f'dan il-kriżi tinstema' vuċi tal-profeta il-leħen li għajjat fid-deżert. Il-Papa Benedetto meta beda il-Ministeru tiegħu għalhekk l-umanità kull wieħed huwa bħal naġa mitlufa li tilfet it-triq. Hemm ħafna deżerti mudlama, hemm ħafna vojt fil-qalb tal-bniedem, hemm ħafna vojt fil-ħajja tad-dinja. Id-deżerti esterni fid-dinja qegħdin jikbru għax id-deżerti interjuri huma vasti wisq. Titilu kont qed nagħti korsi jiena fuq il-paternità. U l-iktar ħaġa li laqtitni li f'Malta 48% ta' tfal jgħixu with parent wieħed. Nofs it-tfal ta' Malta jgħixu bla missier. Miċċajta ta'. Meta għamilt il-kors fi 2016 jew 17 f'Malta kienu 1 in 3. Illum ġejna n-nofs. Dak mhux deżert. Mhux deżert familji tfal jiġu lura mill-iskola ma jsibu l-ħadd dejjem u jridu jgħixu waħedhom. Mhux deżert iż-żwiġijiet imkissra li għandna f'pajjiżna. F'pajjiżna kuljum jisseparaw żewġ koppji jew tlieta kuljum.
Mhux deżert is-sitwazzjoni ta' droga f'Għawdex mimli bid-droga iktar minn ma nafx fejn. Mhux deżert li żgħażagħ jitkissru bid-droga, mhux deżert min jidħol ġo vizzju ma jistax jinqala minnu u vizzju tal-għob, mhux deżert tara żgħażagħ fl-aqwa ta' ħajjithom qed tkellimni mara ftit ilu żagħżugħ ta' 22 sena ma joħroġ mill-kamra ħajtu kollha hija fuq il-computers. Jordna li kemm il-computers, jirranġa mill-computers, jaħdem mill-computers. M'hawnx deżerti ta' nies li romlu, rabbew familja u spiċċaw jgħixu waħedhom, il-loneliness li hawn. M'hawnx deżerti tmur knejjes u ssibhom kollha vojti miż-żgħażagħ. X'aħna moħħna biex nagħmlu l-festi u l-qaddisin u l-murtali. Ma m'għandniex ġo qalbna tikk enerġija biex ngħidu għalfejn in-nies ma jiġux. Għalfejn il-knejjes kollha anzjani, għalfejn koppji li qed irabbu m'għadhomx isibu l-bżonn li jsostnu lilhom infushom bil-kelma. Mhux deżert. U dawn huma d-deżerti għalhekk fi żmien tal-Avvent aħna nitkellmu fuq dawn id-deżert. U fid-deżert il-profeta li jgħajjat, li jiftaħlek għajnejk, li jgħidlek isma' fil-ħajja tiegħek importanti tieħu direzzjoni differenti, f'dan id-deżert Ġwanni l-Battista jgħammet. Jgħidilhom nisel il-lifat, x'tagħmel il-lifa? Tigdem bil-valenu. Innutawh aħna kemm għandna nies li lsienhom huwa valenu. Kemm għandna nies irrabjati, kemm għandna nies igergru, kemm għandna f'pajjiżna rata għolja ta' nies jidgħu. Ta' nies li jħallu madwarhom valenu. U kemm hu faċli li aħna wkoll inkunu nisel tal-ifat, jiġifieri nikdmu lill-oħrajn, tgħid kelma u tfiri lil xi ħadd għal ħajtek. U allura hemm bżonn magħmudija u l-magħmudija li inti todos ġol ilma kienet tfisser huma u jgħodsu fl-ilma jgħidilna kienu jistqarru dnubithom. Għax kull darba jekk trid tikber tistqar għall-inqas miegħek innifsek l-erja li qed issir ostaklu biex inti ma tikbirx. Dak huwa dnub. Id-dnub mhux li tikser d-mandament, id-dnub jgħid San Girgor ta' Nizza l-ikbar dnub huwa li ma tikbirx. Ħan nirrepetija din għax naħseb iktar koti toġobni. L-ikbar dnub skont San Girgor ta' Nizza huwa li jint ma tikbirx. U jekk Alla qed jagħtina iż-żmien tal-Avvent nistgħu nilagħbu mal-bozzozz u narmaw il-bambini u nilagħbu bil-pasturi u ma jikber ħadd u xejn. Jint impressjonani kemm il-knejjes tagħna hija diffiċli li tara nies li qed isiru maturi. Aħna fil-knejjes għandna qabda tfal li ngħidulhom jagħmluh bla ma jsaqsu u bla ma jagħmlu l-mixja anterjuri. Jekk ma tagħmilx il-mixja tal-fidi ma jista' jagħmililek ħadd, la ommok, la missierek, la l-mara, la l-kappillan, la l-isqof, il-mixja tal-fidi trid tagħmilha int. Ġo komunità imma int. Aħna rridu nitalmu nisimgħu il-vuċi ta' Alla. U din il-mamudija, din il-konverżjoni, din il-metanus, għax metanoja ma tfissirx kif nifhmu aħna l-konverżjoni fil-Bibbja ma tfissirx tgħix ħajja ħażina u tibda tgħix ħajja tajba, mhux dik il-konverżjoni. Fil-Bibbja l-konverżjoni hija li tbiddel moħħok, metanus, nus huwa l-moħħ. U intom tafu daqsi kemm diffiċli biex tbiddel moħħok, iktar faċli tbiddel il-ġlek u l-kowt u d-dar milli nbidlu l-mentalità. Kristu ġie fid-dinja biex jgħinna nbidlu tikka l-mentalità, speċjalment fuq Alla. Intom tafu l-Ġwanni l-Battista kif qed jipriedka, il-mannara fidejh, in-nar fidejh, jaqabbad kollox, jeqret kollox, min ma mirx frott ħajqaċtu. Ġwanni l-Battista kien qiegħed jipriedka dak li l-Bibbja tgħidlu il-jum Adonai, il-jum tal-mulej, kbir u tal-biża'. Jiġi Ġesu Kristu, l-ewwel ħaġa li jagħmel dan jiekol il-ġrodiet salvaġġ. Kristu jmur tiġ. Ma kien hemm xi inbit biżżejjed u kattal l-ilma fl-inbit. Kristu kien jajruh u bikkilu sakranazz, qasba mġenġla ma jkissirix, musbih nemnem ma jitfieħx. Kristu ma kien ġo d-deżert, Kristu ma kien ġo t-tempju, Kristu kien qalb in-nies. Kristu kien imur ma' kulħadd. Kristu kien joffri s-salvazzjoni l-midinbin.
U Ġwanni l-Battista, l-profeta l-kbir, jiġi għal kubteħ b'tali mod li jaqbad id-disċipli tiegħu u li ra l-Ispirtu Santu nieżel fuq Ġesu Kristu u li jgħidilna dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan inek id-dnub tad-dinja u li jgħid jeħtieġ niċkien jien biex jikberu. Kristu kien id-disċiplu ta' Ġwanni. Kristu kien jimxi wara Ġwanni, għalhekk għamdu Ġwanni u minnhom Ġwanni jeb u Kristu joħodlu postu. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan, żewġ disċipli ta' Ġwanni l-ewwel tnejn kienu mixi wara Ġwanni jgħidhom dak il-ħaruf tal-Alla jitilquh u jmorru wara Ġesu. U Ġwanni l-Battista jkollu l-kobor, naqrawh fil-Vanġelu tal-ħadd li ġej, li quddiem Ġesu li ma ġiex biex jurina il-jom Adonai, il-jum tal-mulej, ġi biex jurina il-jom Kipur, il-jum tal-ħnina ta' Alla. Ġi biex jurina il-ġublew meta Alla jaħfer kollox. U Ġwanni l-Battista minn ġol ħabs jibat id-disċipli jsaqsu lil Ġesu. Aħna jew maħniex int jew xi ħadd ieħor. U f'dak il-mument li Ġwanni wkoll ibiddel il-mentalità, Ġesu Kristu jagħmel l-isbaħ eloġju lil Ġwanni l-Battista, jgħid fost in-nisa kollha ħadd ma huwa kbir daqs Ġwanni l-Battista, għax Alla dejjem huwa sorpriża. Aħna rridu niftħu widnejna biex naraw lil Alla propju fis-sorpriżi tiegħu, fl-umanità tiegħu, fil-verżjoni differenti tiegħu. Ġwanni l-Battista jgħidilna għamlu il-frott tal-konverżjoni. Għamlu il-frott tal-bidla tal-mentalità. Xiġifieri? Meta tbiddel il-viżjoni. Jien naf kellimna n-na tiegħi kienet tgħid niftakara kont tifel żgħir. Maħmudx min juża l-washing machine. Kien toqgħod taħsel bidejja bis-sapuna hemm ġurnata taħsel minn fosa filgħaxija u kienet dejjem tgħid il-washing machine dik iddennishom, dik tħammiġhom. Sakemm kellha xi berdi u xtrawla waħda, tittuża u ndunat li tnaddafhom aħjar milli tnaddafhom hi. Imbagħad ma baqax taħsel bidejja. U jekk tinħarq ilha l-washing machine kien tixtri oħra l-għada. Bidlet il-mentalità. Meta tbiddel il-mentalità, inti mbagħad tbiddel il-ħajja tiegħek tagħti frott differenti. Eżempju, mentalità ta' ninsara. Aħna minn għalina kulħadd jakkwista, kulħadd tifaddal. San Pawl jgħidilna kelma li jgħid Ġesu, li jgħidha bis San Pawl, iktar ħini min jagħti minn min jirċievi. Biddel il-mentalità. Minflok toqgħod taħżen, iktar tkun ġeneruż. Il-Vanġelu jbidlilna l-mentalità. Iktar ħini min jaħfer minn min iżomm f'qalbu. Tbiddel il-mentalità. Tbiddel il-mentalità minflok tasses fuq l-oħrajn kif nagħmlu aħna. San Pawl jgħidilna asses fuqek innifsek. Ħares lejk, ippunta lejk mhux lejn l-oħrajn. Biddel il-mentalità. Meta tbiddel il-mentalità, il-profeta huwa dak li lilna jiċċelinġjana u nistaqsu jien għalfejn, eżempju. Waħda miktar affarijiet inkwetani jiena, tara nsara li jmorru qudiesa kuljum u m'għandhomx ħabib jew ħabiba waħda. Jien għalfejn m'għandix ħbieb. Jien għalfejn m'għandix it-tfal ikellmuni, nofs it-tfal ma jkellmunix. Jien għalfejn niġġieled ma' kulħadd u dejjem inbiddel il-post. Jien x'in il-kalamita ġo fija, aħna dejjem waħlu fl-oħrajn. Imma il-żmien tal-konverżjoni, il-metanojja hija dak li jgħid San Pawl qassu jgħidha lill-presbiteri tal-Knisja ta' Efesu, qassu fuqkom infuskom u fuq il-merħla li Alla jifdalkom fidejkom. Li jkollok profeta tfisser li jkollok tikkamera biex tara lilek innifsek, biex tkun tista' tassess, biex tħares lejn ir-realtà mill-lenti differenti. Għax aħna moħħna biss il-padres tal-Knisja jgħidu l-idejat joħolqu l-idoli. Hija biss il-ħajja, hija biss l-istupore, hija biss is-sorpriża li lna twassalna għand Alla. L-aħħar kelma. Inti qed tisma' is-sinjali li Alla qed jagħtik.
Il-pilota memminx is-sinjal li l-fuel kien nieqes u għamel diżastru għalih u għal dak li kien qed iġorr. Inti qiegħed tinduna bis-sinjali, eżempju ġismek, jekk qed tikber waħda mill-affarijiet ġismek jibda jgħidlek ħajjejt, ġismek jibda jgħidlek qed tisimgħu is-sinjal. Jew toqgħod tirrabja għax ġismek m'għadux l-istess. Inti simgħu is-sinjali tal-affarijiet li hemm madwarek, ta' raġel li jkun ħabib tiegħek jaqgħu imut. Ta' persuna li tħares lihom u tgħid tara dik qabada kanser. Inti tarrom dawn is-sinjali. Il-profeta huwa dak li lilna jgħajjat ġo moħħna u f'qalbna is-sinjali, jurjomna. Jekk aħna nkunu qalbna miftuħa għas-sinjali, nkunu nistgħu ngħixu l-avvent. Jekk aħna nkunu attenti, aħna nkunu nistgħu nisimgħu. Jekk aħna nkunu nistgħu nisimgħu, mhux biss nisimgħu il-profeti, imma ma nafx hekk tafux. Ħafna nsara m'għandhomx idea li fil-Magħmudija imħabba li jagħmlu inna tfal ma niftakrux. Is-saċerdot wara li jammidna jitfa' żejt ikkonsagrat fuq rasna fuq il-qorrija. L-unika darba li terġa' ssir jekk xi ħadd isir isqof. U dak il-ħin is-saċerdot li l-kull nisrani bl-istess żejt li jiġi konsagrat isqof jgħidlek inti sir parti minn Kristu, raj, re u profeta biex tasal sal-ħajja ta' dejjem. Aħna għandna bżonn profeti f'ħajjitna li juru lilna realtà profonda. Imma aħna msejħin ukoll li nkunu profeti fil-Knisja li qed ngħixu fiha, fl-istat li għandna jekk kien saċerdot, jekk kien reliġjuż, jekk inti qiegħed lajk, jekk inti qiegħed familja. Illum qabel dil-qudiesa ċċelebrajt koppja li għalqu 50 sena miż-żewġin. Ħadd tkun rari ħafna 50 sena oħra li jkollna koppji li għalqu 50 sena miż-żewġin, bilkemm jagħmlu 50 ġurnata ġieli. Dak huma profeti. Għaxina koppja li jgħixu l-fidi, koppja li jagħmlu ħafna volontarjat, li l-ulidhom u lin-nies ta' madwarhom juruhom kemm hu sabiħ li tgħix il-fedeltà ta' żwieġ f'dinja fejn ħafna żwieġijiet imkissra. Aħna imsejħin li nisimgħu il-profeti walla dejjem jibatilna l-Ġwanni l-Battista fil-ħajja tagħna. Imma jitlob minna wkoll li aħna nkunu profeti. Xi kultant jitlob minna il-mulej li naraw id-dawl jixal ġol cockpit li jgħidilna li m'għandniex fuel. U hemm momenti li aħna nsiru dak id-dawl għall-oħrajn biex nuruhom il-verità ta' ħajjithom. Maranata, ejja mulej Ġesu. Nixtieq talqu tikkajnejkom hekk biex ma nħallux il-kelma taħrab binna. U kull wieħed u waħda minna f'qalbu jisaqsi 3 mistoqsijiet. Min huma jew min kienu l-profeti fil-ħajja tiegħi? Min fetaħ li għajnejja? U għandi xi persuni li juruni iktar minn jien? U t-tieni mistoqsija, li mu d-deżert li qed ngħix bħalissa f'ħajti? Żgur li kull wieħed u waħda minna għandu xi tip ta' deżert. Il-Papa Benedittu kien sejjaħlu id-deżert eżistenzjali. Inti temmen li f'dak id-deżert li aħna tant irridu naħarbu huwa l-iktar spazju li fih tidwi l-kelma t'Alla? Li fih tista' tisma'? U l-aħħar kelma, l-aħħar mistoqsija, il-mod li ngħix jien kif kien jgħix Ġwanni l-Battista huwa kelma għall-oħrajn? Il-vokazzjoni tal-Magħmudija li nkunu profeti, li nkunu ġifieri differenti,
jiena qiegħed ngħixha. U bil-wiefa jitolbu fl-imkien it-talba li għallimna il-mulej Ġesu nnifsu. Jitolbu ħaresom u lej bimħabba lejna għaddejja tiegħek. U ħares ukoll dawk kollha li tasal lilhom il-kelma permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni. U għamel din il-kelma li tajjat fid-deżert ta' Ġwanni l-Battista tasal fil-qlub tagħna. U li aħna wkoll fid-deżerti tal-eżistenza tagħna nisimgħu din il-kelma kif semata il-Verġni Marija laqata u tatna il-frott tal-ġuf tagħha lill-mulej Ġesu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U tinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imorru ħuti u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Thank you.